Irrespettivament jekk il-Ministru Ostingat għandux fiduċja fih, Claudio Grech għandu jirriżenja bin chairman tal-Mita. Dan jisqu l-kelliema ewlieni laburista drittijiet tal-konsumaturi, komunikazzjoni u teknoloġija tal-informatika Michael Farrugia. Fi sqarrija jgħid li Grech huwa responsabbli minn awtorità li jista' direttament jew indirettament ikollu aċċess għad-dejta kollha inkluż dik sensittiva ta' kull individwu f'pajjiżna. Dan għaliex il-Mita tikkontrolla s-sistemi tal-Ministeri u d-Dipartimenti kollha. Farrugia qal ukoll illi Grech li qabel kien il-kap tas-Segretarjat tal-Ministru Ostingat huwa mitla sew mat-teknoloġija tal-informatika tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, ftit ġimgħat ilu huwa kien espona ruħu bħala strateġista tal-Partit Nazzjonalista u bħala l-persuna illi ikkoordina d-dati elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Dan għamlu flimkien ma' Segretarju Ġenerali Paul Borg Olivier waqt l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Fl-istess ħin Claudio Grech bil-barka ta' Ostingat għadu qed jokkupa il-kariga ta' Chairman tal-Mita.